Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia kompla jiltaqa' man-nies biżjara fis-suq tal-Birgu, l-ikbar suq f'pajjiżna li jifrex sabormla. Akkumpanjat mill-kellim tas-saħħa Stephen Spiteri u qatt ta' ħin twil jiltaqa' mal-bejja tal-Monti kif ukoll xerrejja li nsertaw fil-post fejn fost l-oħrajn tkellmu miegħu dwar diversi problemi li jiltaqgħu magħhom. Fost dawn bejjieħ li esprima x-xewqa li jitħallew jarmaw anke fil-għaxija bl-iskop li jilħqu iktar persuni, kif ukoll persuna oħra li semmitlu problema bit-tifel tagħha li għandu bżonnijiet speċjali iżda jinsab mingħajr l-essej minħabba n-nuqqas li għandna f'pajjiżna. Wara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia żar iż-żona magħrufa bħala t-Toqba taħt is-swar tal-Birgu. Hawn kien imwiegħed proġett ta' tisbieħ u modernizzar fit-triq Seliport iżda ġie pospost indefinittivament għaliex id-Dipartiment tax-Xogħlijiet għandu prijoritajiet oħra. F'Novembru li għadda Net News kien żar din iż-żona fejn stajna ninnutaw periklu abbandun, partijiet mit-triq li ċedew, pontun jidher kollu msaddat u biċċiet minnhom kisra, diversi dajjes abbandunati, uħud minnhom illi nataw in-nar żmien twililu u llum qed iservu ta' post tar-rimi taż-żibel u oħrajn illi magħhom twaħħlu notifiki biex jitneħħew mill-post iżda n-notifika ntesjiet mingħajr azzjoni. Dan minn barra qarbli tad-dawl li m'għadhomx jaħdmu matul il-lejl tkun mudlama u qed isservi ta' mekka teħid ta' droga f'post popolari li fis-sajf huwa frekkwentat kemm mal-lawn kif ukoll għall-barbecues. Minn dakinhar ma nbidel xejn, ħlif li din iż-żona komplit sejra lura, gate li kienet talaq l-aċċess minħabba l-periklu issa nqalet u l-ħofor fit-triq komplew jikbru. Akkumpanjat mill-kunsillier Anton Ġellel, Adrian Delia kien marraf ukoll kif il-klab tar-regatta hawn għandu binja li tinsab fi stat ta' abbandun. Il-Kunsill Lokali ressaq applikazzjoni fisem il-klabb bl-iskop li din il-binja titranġa u tiġi modernizzata iżda kollox baqa' fuq l-iskaffa li il-gvern mhux jalloka fondi għal din iż-żona.